Kevin Mifsud ta' 50 sena kien mixli fl-2017 u fl-2018 ikkorrompa tifel u parteċipa f'attivitajiet sesswali miegħu. Kien is-seminarju fejn kien jattendi t-tifel li rrefera l-każ li psikologa tal-iskola minħabba li t-tifel kien qed ibati minn trauma. Meta psikologa kelmet li t-tifel, dan qalilha li Mifsud kien joqgħod imissu waqt li jkunu l-baħar. Il-każ kien riferut lill-pulizija li bdiet tinvestiga lil Mifsud u resqitu fil-qorti. Missier tifel qal li fil-qorti li meta l-każ wasal għand il-pulizija, id-delegat tal-mużew offrilhom li jħallsilhom psikologu jew psikjatra. U qal li huwa u martu indunaw li hemm xi ħaġa ħażina meta tifel beda jmur ħażin fil-marki tal-iskola. Omm it-tifel ikkonfermat dak li qal żewġha u qalet li bina kien jibża anke meta jara van tal-mużew. Il-vittma li llum għandu madwar 17-il sena xehet li meta kien ikun fil-baħar Mifsud kien idaħħal idu ġol-malja u jinwislu l-warrani. U għażiet li Mifsud baqa' ġixxija kull darba li kienu jkunu l-baħar, għalkemm ma kienx irid imur il-mużew, il-ġenituri kienu ġġelu imur. U għażiet li meta kien jilgħab il-futbol iqaf jistrieħ, l-akkużat kien jistaqsih domandi intimi. Iżda żuħżiet li beda jitkellem dwar dak li ġralu meta darba semma s-soċju tal-mużew jgħid li s-soċji kollha huma nies tajba. Social worker li ċedet fil-kawża qalet li riżulta li l-akkużat kellu każ preċedenti ta' pornografija ta' tfal. Wara li semet il-provi, il-Maġistrat Claire Safrad Zammit qalet li l-akkużat minn dejjem meta dak li għamel imma qatt ma wara rimors. Hija sostint il-pożizzjoni ta' Mifsud bħala għalliem tal-minuri jagħmel il-każ aktar gravi. Minn barra sentejn ħabs il-Maġistrat Safrad Zammit ħarġet ordinat trattament tal-5 snin fil-konfront ta' Mifsud. Jordnat ukoll jismu jitniżel fir-reġistru ta' dawk li abbużaw mit-tfal.